Il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali nedit ġdid attrezzat diversi servizzi kemm għall-adulti kif ukoll żgħażagħ u tfal biex tiffaċilita l-aċċess u l-użu għal dawk li għaddejjin minn żmien diffiċli. Dan is-sit ħapost siti ieħor li l-Fondazzjoni kienet tagħmel użu minnu e kif inħass il-bżonn li jkun attrezzata żminijiet tal-lum bi pjan li jibqa' jiġi aġġornat ma' żminijiet. Dan is-sit mhux biss ġie aġġornat għal dehra ġdida iżda biex tkun iktar faċli għal dawk li jkollhom bżonn l-għajnuna. Fil-fatt, wieħed jista' jaċċessa dan is-sit kemm minn fuq kompjuter u anke minn smartphone. Is-sit jagħti l-opportunità li wieħed jaqra l-informazzjoni aċċessibbli fuqu kemm bil-Malti u anke bl-Ingliż. Informazzjoni dwar id-dipartiment fih dan il-Fondazzjoni, mezzi kif wieħed jista' jiġi mejjun u tweġibiet għal mistoqsijiet komuni fost oħrajn. Dan is-sit saħansitra jwassal messaġġi ta' inkoraġġiment lil dawk li jkunu għaddejjin minn żmien diffiċli. Iżda mhux biss, wieħed jista' jitlob għal għajnuna billi fost l-oħrajn jikkuntattja lil 179 jew jirrapporta xi abbuż fuq dan l-istess sit. Is-sit joffri wkoll li titneħħa l-history turi li wieħed kien fuq dan is-sit biex aggressuri jew persuni oħra ma jindunawx li qed isiru rapporti kontrihom.